L-Arċisqof Charles Scicluna ħabbar li Dun Bernard Mikallef ingħata r-responsabilità tal-parroċċa tal-Unzjata f'Ħal Balzan filwaqt li Dun Stefan Galja ser imexxi il-parroċċa ta' San Gejtanu fil-Ħamrun. Dawn il-ħatriet tħabbru aktar kmieni din il-ġimgħa hekk kif se tinbidel it-tmexxija f'numru ta' parroċċi. Dun Roderick Baldacchino ġie fdat bil-parroċċa tal-Madonna ta' Pompej f'Marsa Xlok filwaqt li Dun Karl Endrux Kembri se jkun responsabbli mill-parroċċa ta' Santa Luċija fl-Imtarfa. L-Arċisqof Charles Scicluna rringrazzja lil kappellani Dun Karm Farrugia, Dun Walter Kawki, Dun George Spiteri u Dun René Vella li kienu qed iservu f'dawn il-parroċċi għal-ħidma pastorali tagħhom. L-ewwel żewġ saċerdoti li ser jingħataw responsabilità fil-ħidma pastorali fid-djoċesi huma Dun George Spiteri li se jkun qed jgħin fil-pastorali fil-parroċċa ta' Santa Katerina Verġni u Martri fiż-Żejtun filwaqt li Dun René Vella ser jingħaqad mat-tim ta' saċerdoti li jaħdmu pastoralment fl-isptar Mater Dei. Barra minn hekk l-Arċisqof ħatar lil Dun James Sajdon bħala viċi-rettur tas-Seminarju tal-Arċisqof f'Tal-Virtu. Monsenjur Scicluna rringrazzja wkoll lil Dun Carlo Calleja għas-servizz li ta' fis-seminarju.